Wara s-suċċess tas-sena li għaddiet, il-Kunsill Lokali ta' San Ġwan reġa' tella l-pubbliku l-Via Sagra Illuminata bl-isem ta' Illumine. Fiċ-ċirkostanzi straordinarja tas-sena li għaddiet, il-pubbliku se jgawdi din il-wirja mill-komdità tal-karozza, iżda minħabba tnaqqis fir-restrizzjonijiet, wieħed jista' jiġi bil-pass u jara dawn il-figuri tad-dawl mill-viċin. B'xogħol artistiku magħmul kollu bl-idejn tal-artist Daniele Armeni, bl-għajnuna ta' bosta volontiera attivi fil-parroċċa u għaqdiet volontarji ta' San Ġwan, wieħed jista' jidħol fl-ispirtu tal-ġimgħa mqazza b'mod differenti minn kif nafuh bil-wirjiet tradizzjonali. Il-wirja li qed tittella fil-parkeġġ mis-Saħ Lourdes ma' ġenb il-Knisja Parrokkali ta' San Ġwan se tibqa' miftuħa sal-ġurnata tal-ġimgħa l-kbira. Filwaqt li ningrazzja l-artisti u l-volontiera kollha li jtibqgħu jżommu ħaj l-ispirtu tal-ġimgħa mqazza, il-Kunsillier Dominik Kassars qal li l-wirja innovattiva bħal din tkompli ssaħħa it-tradizzjoni reliġjuża. Huwa żied jgħid li tħejja programm sħiħ varjat bil-wirja ta' din is-sena tkun akbar u wieħed jista' japprezza aktar mill-viċin. Dis-sena minna il-Mejda tal-Apostli li fiha 13 il-figura. Is-Sidna Ġesu Kristu u 12 l-Apostlu. Barra hekk għamilna din l-istatwa oħra li din nista' ngħidilkom li tajinna l-istess awtur li ħadem dawn l-affarijiet. Is-Sindku ta' San Ġwan Trevel Fenek esprima s-sodisfazzjon għas-suċċess tas-sena l-oħra fejn irrikorrew għal Via Sagra Illuminata bosta nies kemm mill-lokal ta' San Ġwan u kif ukoll minn barra u ħeġġeġ lin-nies sabiex jattendu biħġarhom f'din il-ġimgħa b'importanza tant reliġjuża. Wara s-suċċess tas-sena l-oħra, Illumine di darba ġiet magħna akbar milli kienet. Nirringrazzja l dawk kollha li żoruna u li għamiltuha ta' suċċess, nistenniwkom ġewwa l-lokalità tagħna ta' San Ġwan ħalli żżuru aktar mill-viċin il-figuri li preparajna għalikom.